jkun min jkun fil-gvern jekk dan il-budget ma jgħaddix. Gvern ġdid wara l-elezzjoni ħajkollu mal-ewwel jippreżenta budget u stess. U qegħdin ngħiduh dan il-kliem illum qabel ma jiġi ppreżentat il-budget għax magħna ta' feqijat bħala Partit Laburista. Uridu nserħu moħħ in-nies. Gvern ġdid immexxi minni jekk jingħata l-fiduċja se jkun qed isom il-qafas budgetarju tal-budget li ħajkun qed jiġi ppreżentat minn dan il-gvern ftit tal-jiem oħra. U dan nagħmluh għal ħadd ma jipprova juża l-arma tal-biża. Ħalli kulħadd ikun ċert illi s-sitwazzjoni bi gvern ġdid ħadd tkun waħda ta' stabilità u ta' ċertezza. ċertezza u stabilità li ġġib ix-xogħol. Inserħu ras pensjonanti, ħaddiema, l-studenti, il-familji, il-self-employed. Dak illi ħadtu, dak illi tistgħu tieħdu ħajkun tagħkom bid-dritt u ħadd ma ħajmissulkom. Aħna xogħolna li nżidu fuqu u li naraw li tibbenefikaw dejjem aktar.